Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li huwa l-unika persuna li wriet interess għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista għax l-ebda kandidat ieħor ma ħass li jista' jagħmel xi ħaġa aħjar jew differenti minnu. Grech qal dan meta kienet iwieġeb mistoqsijiet li għamillu One News barra l-Kamra tal-Kummerċ fil-Belt Valletta wara laqgħa li kellu mal-istess Kamra. Bernard Grech għalhekk minkejja kien il-kap responsabbli għall-akbar telf elettorali li qaġġarab il-Partit Nazzjonalista fl-istorja ta' Malta Sovrana. Komdu li inti tfajt l-unika espressjoni ta' interess għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, ma taħsibx li din hija turja negattiva ħafna ta' tmexxija tiegħek li l-ebda kandidat prospettiv ma tefas din il-kariga? Anzi, hija turija ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħi li ħadd ma ħass illi huwa jista' jagħmel xi ħaġa aħjar jew differenti. Is-sibt li għadda laq il-perjodu li fih kellhom jintefgħu l-espressjonijiet ta' interess minn dawk interessati sabiex jikkontestaw għal kariga ta' kap nazzjonalista. Bernard Grech kien l-uniku wieħed li jagħmel dan wara dik li bosta sejħula kampanja ta' twerwir li jagħmel biex jaqta' qalb kull min seta' ddilu minn moħħu li jtellaqlu għal kariga ta' kap. Intant brabta mal-iżviluppi fl-aħħar jiem meta l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi fetħilha kontra Grech bosta allegazzjonijiet serji wara l dan tal-aħħar nigges lil perċimes tal-establishment fi sforz biex jipprova jinġib ma' żewġ fazzjonijiet li qed jiddominaw fid-Dar Ċentrali quddiem il-konferma li jista' jaffaċċja, One News staqsa lil Grech jirrikonoxxix li hemm il-ġlied fid-Dar Ċentrali. Mistaqsija oħra, dal-aħħar 3 ijiem kien hemm ġiex kunsilli amministrattivi urġenti u laqgħa tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Hemm ġlied fil-Partit Nazzjonalista bħalissa? Le ta'